Meta l-Prim Ministru Robert Abela kien beda l-kampanja tiegħu sabiex jilħaq mix-xejn tal-Labor, beda bil-premessa li hu u martu jibqgħu iżommu l-kuntratt ta' 17,000 euro fix-xahar, kif ukoll xogħol ieħor li kellhom mal-Awtorità tal-Ippjanar. Iżda sal-aħħar tal-kampanja kellu jbiddel l-ammissjoni tiegħu. Lura f'Jannar tal-2020 u kien qal jekk jiġi elett Prim Ministru kien se jirreżenja mill-kumpanija legali tiegħu, iżda insista li martu għandha kull dritt illi taħdem għall-Gvern bħal kumpaniji legali oħra. Għaskontu kulħadd għandu jingħata l-opportunità biex jaħdem. Jiena se noħroġ naturalment mill-kumpanija legali tiegħi jekk ningħata l-fiduċja bħala mexxej tal-Partit Laburista u Prim Ministru tal-pajjiż, naħseb hija loġika dik, u allura kull kumpanija tiegħi naturalment ikollha dritt li tipparteċipa. Jekk ikun hemm xogħol tal-Gvern, però tittamlu daqs kull kumpanija oħra u mhux iżjed minn ħadd ieħor. Jiena nemmen li kulħadd għandu jingħata l-opportunità biex jaħdem. Iżda l-għada ta' din id-dikjarazzjoni Robert Abela kien għamel U-turn u qal li Martu ma kienet se tapplika għall-ebda tender mal-Gvern jekk huwa jilħaq Prim Ministru ta' Malta. Marti mhux se tkun qed tagħmel ebda xogħol tal-Gvern, mi se tingħata ebda xogħol tal-Gvern u se tinqata minn kull xogħol tal-Gvern. Nixtieq nagħmilha ċara ħafna di għax jista' jkun li ġejt miżinterpretat kif ġejt rappurtat. Il-kumpanija tiegħi naturalment ikollha dritt li tipparteċipa. Jekk ikun hemm xogħol tal-Gvern. Din ovvjament hija tibdil minn dak li għadi kif qed jumejn ilu. Ma jiena on record. Eżattament. Il-kumpanija tiegħi naturalment ikollha dritt li tipparteċipa. Jekk ikun hemm xogħol tal-Gvern, però tittamlu daqs kull kumpanija oħra u mhux iżjed minn ħadd ieħor. Jiena nemmen li kulħadd għandu jingħata l-opportunità biex jaħdem. Dan kollu juri kif l-ħsieb inizjali ta' Abela kien li jibqa' jżomm il-kuntratt bidħul ta' 17,000 euro fix-xahar. Abela kellu jibdel din l-istqarrija tiegħu wara li kien konfrontat bi pressjoni kbira minn diversi membri tal-Partit Laburista e kif din l-ammissjoni tiegħu ma tantx iżżed tajjeb magħhom. Robert Abela għadu sal-lum qed jaħbu jkaxkar saqajh biex jippubblika l-kuntratt ta' 17,000 euro fix-xahar li daħħal għal numru ta' snin qabel ma sar Prim Ministru, eluf illi ħam mill-Awtorità tal-Ippjanar u mit-taxxi tan-nies.